Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Wara ġimgħa mimlija attakki minn diversi membri tal-establishment nazzjonalista kontra l-eks deputat Franco De Bono, issa kien imiss lil ħatem Beppe Fenekadami kif inkassar biex joħroġ jgħajru pubblikament. Wara attakki insensati wkoll minn Manuel Delija fl-aħħar jiem ftit kienu il-vuċijiet għoljin fih dan il-Partit Nazzjonalista li ħarġu jiddefenduh waqt li baqa' isib sosten minn bosta partitarji nazzjonalisti. Tant li l-ex Chief of Staff ta' Ostingat reġa' ħassu komdu f'artiklu sussegwenti li qabbel il-Dr. De Bono ma' diversi oġġetti moqżiża. Issa l-ex kandidat nazzjonalista li baqa' ma nġabarx fl-elezzjoni fi żmien Simon Busuttil kif inkassar ħarbeġ f'artiklu fis-Sunday Times of Malta biex jgħid li Franco De Bono kien u għadu immature heretic bore, iġifieri rufjan, immatur u inkonsistenti. Dan filwaqt li kompla li we don't need another coarse redneck with a distorted sense of entitlement and even more distorted sense of self-importance. L-ekwivalenti għal redneck bil-Malti iħamallu jew bniedem ta' wara l-muntani. Dan xaktarx u attak fuq il-fatt li Franco De Bono ġej minn lokalità fin-nofsinhar ta' Malta u li skont l-establishment ma tistax titqies fl-istess livell tagħhom. Is-soltu diskors klassist bħal dak ta' Andrew Borg Cardona li qal li l-litterati jivvutaw lil-Labor, retorika li anke l-istess Kassar irrepeta diversi drabi. B'reazzjoni għal dan, Franco De Bono ikkummenta fuq il-medja soċjali dwar it-turbulenzi ta' Kevin Kassar fih dan l-istess Partit Nazzjonalista waqt li fakkar kif il-kururgu fl-eqqel tal-karriera tiegħu baqa' ma nġabbarx fuq żewġ distretti meta ikkontesta l-elezzjoni tal-2017 bil-maqlub tiegħu li bħala student tal-liġi fl-ewwel elezzjoni tiegħu fl-1998 kien ġab id-doppju tal-voti tal-ewwel preferenza aktar minnu. Għallu li minkejja dik id-disfatta Kevin Kassar ħaseb li kellu id-dritt jiddetta min ikun il-kap u spiċċa ir-reżenja mill-Partit Nazzjonalista meta ma ntażilx minn ritu. Quddiem dan kollu il-kap nazzjonalista Bernard Grech qed jibqa' ċas. Uħud irrimarkaw kif sansitra wasal biex jippoża f'ritratt mal-kandidata Mirjana Testaferrata Denoto meta din spiċċat fil-mira tal-istess attakki tal-establishment. Dan l-istess bħalma ġara f'Awwissu tas-sena li għaddiet meta waqt li persuna li kienet qed takkumpanjah ġiet attakkata brutalment fid-daħla tal-każin nazzjonalista fil-Ħamrun, il-kap Bernard Grech dabbarra su malaj flok ikkundanna l-attakk li riżulta mill-fatt li ma tħallix jidħol fil-każin tiegħu stess, Grech spiċċa mar jieħu ir-ritratti man-nies fil-Marx ta' San Gaetano u tela fil-gallerija ta' każin faċċata biex jippoża għar-ritratt għal Facebook.